Lodwa tajba, illum it-33 ta' Ġunju, tifkira tal-ewwel martri tal-Knisja ta' Ruma u l-aħħar jum tax-xahar ta' Ġunju. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Galja Kurmi. Waqt il-Qudiesa tal-lum nirringrazzjaw lill-Alla u nitolbu għall-10 saċerdoti ġodda fl-Arċidjoċesi ta' Malta li ġew ordnati presbiteri il-bieraħ filgħaxija, Dun Osmar Baldacchino, Dun David Borg, Dun Christopher Buġeja, Dun Andrew Camilleri, Dun Jonathan De Battista, Patri Michael De Bono, Patri Damien John Formosa, Patri Jake Mamo, Dun Tony Patch u Patri Paul Spiteri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nagħmlu llum it-tifkira tal-ewwel martri ta' Ruma biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla inti konsagrajt bid-dem tal-martri l-ewwel ġmiegħ kotrana tal-Knisja ta' Ruma. Għatina li nitwettqu bil-qawwa u l-ħila li dawn il-martri qalbina wrew fit-taqbida u li nifirħu dejjem bir-rebħa qaddisa tagħhom. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. U li Iżrael isimgħu din il-kelma li l-mulej qal kontrikom u kontra t-tribujiet kollha li jintellajt minn art l-Eġittu. Huwa qal: mir-razzezz kollha tal-art ma rid naf b'ħadd ħliefkom, għalhekk se nikkastigakom minħabba l-ħażen kollu tagħkom. Forsi tnejn min-nies se jimxu flimkien jekk ma jiftemux. L-iljun se jirjed fil-foresta jekk ma jsibx il-priża. Il-ferħ tal-iljun se jsemma leħnu fl-art tiegħu jekk ma jkun qabad xejn. L-asfur se jaqa' f'wiċċ l-art jekk ma jkunx hemm miġbik. Se jinqaleb il-mansab mal-art jekk ma jkunx hemm xi jaqbad. Forsi tindaq it-tromba fil-belt u l-poplu ma jibżax. Se tiġri xi ħsara f'belt jekk ma jkunx għamilha l-mulej. Għax ebda ħaġa ma jagħmel Sidi l-mulej jekk ma jurix il-ħwejjeġ moħbija tiegħu lill-qaddejja tiegħu il-profeti. L-iljun jgħajjad, min ma jibżax. Sidi l-mulej jitkellem, min ma jħabbarx. Jiena qlibtkom ta' taħt fuq, kif Alla qaleb lil Sodoma u Gomorra. Kontu bħal ħerba meħlusa minn ħuġġieġa, imma intom ma rġajtux għal-għandi. Oraklu tal-mulej. Mela dan se nagħmillek Iżrael, u la darba se nagħmillek hekk, ħejji ruħek biex tiltaqa' ma' Alla tiegħek, o Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen, il-ħażin ma jsibx postu għandek. Ma jiqfux il-gburin quddiem għajnejk. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Inti tobgħod kull min jagħmel id-deni, inti teqret min jitkellem bil-gideb, nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Imma jiena t-tieba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek, ninxteħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek, mimli bil-biża' tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek.
nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu tela fuq id-dgħajsa u d-dixxipli marru warajh u għamet taqliba kbira fuq il-baħar. Hekk li l-mewġ beda jgħatti id-dgħajsa, iżda hu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuq u qajmuh qalulu Salvana mulej se nintilfu. U għalilhom dan il-biża' kollu għalfejn jan-nies ta' fidi ċkejkna. Imbagħad qam ordna lill-irjieħ u lill-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu dan xi bniedem hu biex sal-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Żgur illi nifhmu dak li ħassew id-dixxipli li kienu fuq id-dgħajsa fejn kien hemm ukoll Ġesu, meta inqamet din it-taqliba u l-mewġ beda tiela fuq id-dgħajsa. U bdew jibżgħu. U dawn li ħafna minnhom kienu sajjieda kienu jifhmu xiġifieri baħar perikolus. Lilhom nifhmuhom, imma għall-mument ma nifhmux kif f'din it-tempesta kollha Ġesu li kien magħhom kien rieqed. Fl-Evanġelju darba ssib li Ġesu kien rieqed u għaw f'din it-tempesta kollha. U għalhekk nifhmu kif dawn id-dixxipli li bdew jibżgħu qalu lil Ġesu Salvana mulej se nintilfu. Huma kienu jafu li meta Ġesu qiegħed magħhom ikunu safe, ikunu okay, imma meta jkun imqajjem mhux meta jkun rieqed, u għalhekk